Sa satejn ta' wara nofsinhar kienu vvotaw ftit inqas minn 34% ta' dawk eligibbli għal vot. Dan huwa tnaqqis ta' madwar 2% meta mqabbel mal-2009. Dakinhar sa satejn kienu vvotaw 35.7%, tnaqqis ta' madwar 2%. L-iktar distrett li fih ħarġu jivvotaw nies sa satejn kien fl-ewwel distrett fejn ivvotaw 39.6%. L-inqas li votaw huwa fit-12 distrett fejn ivvotaw 28.6%. L-ewwel distrett 39.63%. It-tieni distrett 35.3%, it-tielet distrett 33.33%, ir-raba' distrett 38.19%, il-ħames distrett 32.45%, is-sitt distrett 35.43%, is-seba' distrett 31.89%, it-tmien distrett 33.44%, id-disa' distrett 32.27%, l-10 distrett 35.8%, il-11 distrett 32.88%, it-12 distrett 28.58%, it-13 distrett 32.1%. Jekk wieħed ħares lejn ir-riżultati tal-aħħar żewġ elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, il-partit fil-Gvern kiseb minoranza ta' voti. Dan seħħ kemm fl-2004 u kemm fl-2009 meta l-partit fl-oppożizzjoni ġab maġġoranza ta' voti. Intant, jekk wieħed ikollu jħares lejn ir-rata ta' votanti fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea tul is-snin, jara li din naqset drastikament. Fl-istess ħin pajjiżna dejjem kellu rata ta' votanti ogħla mill-medja Ewropea. Fl-2004, is-sena meta Malta siebet fl-Unjoni Ewropea, in-numru ta' persuni li ħarġu jivvutaw għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien jaqbes 82%. 5 snin wara, in-numru ta' votanti Maltin kien ta' kważi 79%.